Fuq stedina uffiċjali tal-Ministru tal-Affarijiet Barranin tal-Arabja Sawdija, il-Prinċep Faisal bin Farhan Al Saud, il-Ministru għall-Affarijiet Barranin u l-Kummerċ Jien Borġ għamel żjara uffiċjali fil-pajjiż. Matul iż-żjara l-Ministru Borġ kellu numru tal-laqgħat uffiċjali fosthom mal-Ministru tal-Affarijiet Barranin tal-Arabja Sawdija, il-Prinċep Faisal bin Farhan Al Saud. Matul il-laqgħa iż-żewġ ministri komplew saħħu t-temi ta' kollaborazzjoni li qablu fuqhom fil-laqgħat f'Malta. It-tisħiħ tal-kollaborazzjoni kummerċjali bejn iż-żewġ pajjiżi kienet fuq net tal-aġenda. Fil-fatt il-Ministru Jien Borġ kien ukoll akkumpanjat minn delegazzjoni Maltija tal-Kummerċ immexxija minn Trade Malta. Tkellimna diversi temi, l-isfidi fir-reġjuni tagħna, fir-reġjuni tagħhom, u allura anke dan fuq il-ħidma illi Malta ser ikollha minn Jannar li ġej bħala membru tal-Kunsill tas-Sikurtà tan-Nazzjonijiet Magħquda, però mbagħad tkellimna wkoll fuq l-aspett ta' kummerċ. Il-Ministru Jien Borġ sostna wkoll l-importanza ta' aktar komunikazzjoni ma' dan il-pajjiż favur aktar benefiċċji lil diversi oqsma f'pajjiżna. Aħna enfasizzajna li r-rispett u l-komunikazzjoni żammejna dejjem u hemm bżonn niftħuha eżjed. Hemm bżonn niftħuha eżjed fuq oqsma kifet ta' kummerċ, ta' kultura, in-nies bejniethom l-istudenti li jistgħu jiġu jistudjaw Malta u viċi versa. Id-delegazzjoni Maltija kellha numru tal-laqgħat fosthom mal-Kamra tal-Kummerċ tal-Arabja Sawdija u ma' bosta negozji Maltin u dawk tal-Arabja Sawdija sabiex jistabbilixxu relazzjoni li toffri aktar opportunitajiet kummerċjali.